Wara li ħasem f'diskussjoni televiżiva l-Arċisqof Emeritu George Frendo qal jisobbih għal dak li qal u rrid jagħmilha ċara li hu jikkundanna kull abbuż li jsir. Qal jikkundanna kull abbuż li jsir minn membri tal-kleru fuq minuri u li jagħti appoġġ sħiħ lejn l-irwol ta' Safeguarding Commission tal-Knisja li tassisti lil vittmi u tirrapporta l-każijiet lill-Pulizija. Dwar il-każ kelmet l-Assoċjazzjoni Maltija ta' Social Workers fejn fi stqarrija qalet li dan id-diskors qajjem mistoqsijiet serji dwar kif is-soċjetà tħares lejn l-abbuż u l-ġustizzja. L-assoċjazzjoni qalet li diskors bħal dan kemm għal vittmi li huma tfal, adolescenti u adulti ikompli jaqtalhom qalbhom milli jersqu l quddiem kemm għall-għajnuna u biex issir ġustizzja magħhom. L-assoċjazzjoni qalet dan fil-isfond tal-fatt li mill-esperjenzi tagħhom bħala ħaddiema soċjali jafu biżżejjed kemm il-vittmi ta' vjolenza jgħaddu minn tbatija psikoloġika, fiżika u emozzjonali. Intant id-Dipartiment tal-Politika Soċjali u Ħidma Soċjali fl-Università ta' Malta fi stqarrija qal li fil-waqt li jifhem il-valur terapeutiku tal-maħfra f'dawk li jsofru minn abbuż, sostna li dan għandu jkun proċess li jsir b'mod ħieles u mhux imħeġġeġ u li ma jista' jkun hemm ebda maħfra mingħajr ġustizzja u li dan iseħħ billi wieħed jisma' lil vittmi ta' abbuż u mhux jabbihom b'xi aspettazzjonijiet.